Ittra lil Ġesu. Il-papà ta' xi tfal jagħmlilhom tajra b'karti sbieħ tal-kuluri. Il-karti jżommhom flimkien b'qasba li jagħmilha bħal nofs qamar u żżomm bħajta min-naħa għall-oħra. Imbagħad iwaħħal qasba oħra li tkun dritta minn fuq s'isfel biex it-tajra żżomm sod. Meta ma jkunx ħafna rieħ, it-tfal imorru l-playground biex jitajruha. Ma jmorrux fit-tarf tal-playground u ma jimxux lura bla ma jħarsu għax inkella jaqgħu għal darhom u jweġġgħu. Ikollhom ħajta ftit ħoxna fuq ir-rukkell u t-tajra jibdew jitellgħu għal fuq. It-tajra togħla il-fuq iktar mill-bejt. It-tajra tiġbed il-ħajta u din tkun se tinqata'. Imma t-tfal jibqgħu iżommuha sew biex it-tajra ma taħrabx. Meta it-tajra tkun hemm fuq timxi mar-rieħ l-hemm u l-hawn, titla' u tinżel, tibda tiġbed il-ħajta li tkun se tinqata'. Niftakar li meta t-tajra tagħna kienet tkun fil-għoli, aħna konna noqogħdu nħarsu lejha, narawha hemm fuq sabiħa, u meta l-ħajta tasal fit-tarf, lit-tajra nibatula ittra. Ikollna karta nagħmlu toqba fiha biex minnha tgħaddi l-ħajta. L-ittra timxi mal-ħajta u titla' l fuq sakemm tmiss mat-tajra. It-tajra ma tweġibix lill-ittra għax hi tal-karti u ma tafx taqra. It-tagħlima tal-istorja. Lil Ġesu wkoll nistgħu nibatulu ittra, anzi iktar minn waħda kuljum. Jiġifieri nistgħu ngħidulu talba kull meta rridu filgħodu, waqt il-ġurnata u anki qabel ma norqdu. Forsi mhux it-tfal kollha qed jibagħtu ittri lil Ġesu. Qishom bħat-tajra meta tkun fil-għoli u l-ħajta tinqata'. It-tajra tmur fejn hemm is-sħab u fejn ma tidirx aktar. Forsi joħduha l-anġli u joqogħdu jtajruha huma. Meta ma nibatux ittri lil Ġesu, maħniex se nkunu ferħanin iżjed? Nafu li Ġesu mhuwiex bħat-tajra, l-ittri tagħna jaqrhom u jkellimna fuqhom dak il-ħin. Biex nibatulu ittra m'għandniex bżonn it-tajra, il-karti, ir-rukkell jew il-ħajta, kemm nagħmlu jdejna flimkien, imbaxxu rasna u ngħidulu dak li nixtiequ.